F'dawn il-jiem jibda jilħaq il-qofol tiegħu ix-xogħol tal-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Nazzjonalista bit-tħejjija l-elezzjoni ġenerali ta' 26 ta' Marzu, ħidma li ilha li bdiet diversi xhur, partikolarment meta l-mexxej Laburista ħalla lill-poplu f'inċertezza ekonomika għax għażel li jwebbes rasu minkejja li kien qed jirċievi diversi suġġerimenti biex ixogħli l-Parlament. Issa li l-kampanja elettorali bdiet imiss li mit-tnejn li ġej, membri mill-Korp tal-Pulizija u rappreżentanti taż-żewġ partiti politiċi jibdew iduru dar biex iqasmu d-dokumenti tal-vot. Fi proċess li se jibqa' għaddej sal-ġimgħa 11 ta' Marzu. NetNews tkellem mad-direttur tal-Uffiċċju Elkom Boris Xerri li spjega il-ħidma li se ssir f'dawn il-jiem u wara it-tmiem ta' din l-ewwel fażi. Min nhar it-tnejn 28 ta' frar ħajbda jsir it-qassim tal-dokumenti tal-voti fid-djar. Għandu il-proċess jibda minn nhar it-tnejn 28 ta' frar u jibqa' sejjer sal-ġimgħa 11 ta' Marzu u dik tkun l-ewwel fażi. Mbagħad jerġgħu jitlu l-voti, il-dokumenti tal-vot jerġgħu jitlu lura il-Kummissjoni Elettorali u mbagħad ikun hemm it-tieni fażi li jkunu jinġabru mill-assess tal-lokali jew inkella mill-Kunsilli Lokali skont xi jkun hemm li jkunu bejn wieħed u ieħor il-ġimgħa ta' wara. Sa dan it-tant f'dawn il-jiem ukoll wieħed jista' japplika mal-Kummissjoni Elettorali biex id-dokument tal-vot tiegħu ikun trasferit minn Malta għal Għawdex jew viċi versa. Madankollu dakinhar ta' 26 ta' Marzu wieħed xorta għandu jivvota skont kif indikat fid-dokument. Min-naħa l-oħra minn se jkun imsiefer jew għal xi raġuni ma jistax jivvota fis-26 ta' Marzu se jkun jista' jagħmel dan is-Sibt ta' qabel, it-19 ta' Marzu. F'dan il-każ wieħed għandu jirreġistra mal-Kummissjoni Elettorali bejn it-tnejn li ġej u l-ħamis 17 ta' Marzu ġurnata kollha bl-aħħar jum ikun l-għada l-ġimgħa sa nofsinhar. Boris Xerri spjega li min jixtieq li fil-jiem tal-votazzjoni jservi bħala AEC f'isem il-Partit Nazzjonalista għandu jagħmel kuntatt immedjat mal-Uffiċċju Elkom. Min jixtieq aktar informazzjoni dwar is-servizzi li qed joffri l-Uffiċċju Elkom u mitlub iċempel fuq in-numru 2596 52 88.